Hello, good evening. Welcome to the second session of Ripple. Għabel ma nagħmel introduzzjoni naħseb aħna nibdew talba. Bisem tal-Missier, tal-Eben, tal-Ispiritu Santu, amen. Grazzi Moneta din il-ġurnata, grazzi ta' kull fer li kellna llum u kull dwejja li ħassina llum. Grazzi ta' din l-opportunità li qegħdin hawnhekk flimkien biex nitalmu aktar biex nkun nistgħu jekk nagħmlu il-pastorali maż-żgħażagħ mod aħjar biex dejjem inwasslu lilek. Hekk nitolbok biex tina nifhmu dak li għandna bżonn nifhmu u li dejjem ikunu miftuħin għal dak li għandu għalfejn jibgħatna l-Ispiritu tiegħek. Gwarja l-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu kif kemm il-bidu, issa u dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem amen. B'sem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu, amen. Mela, illum għandna t-tieni session ta' Ripple Game On. Il-ġimgħa l-oħra kellna l-ewwel session ta' Ripple Plug and Play fejn kellna Dr. Marlene li jitkellmet fuq relazzjonijiet u kif nistgħu nagħmlu connections ma' żgħażagħ. U llum għandna lil Father Ruben u Father Matthew li ħajitkellmu dwar video gaming. Father Ruben huwa jaħdem fil-Spiritual Leads, actually, Spiritual Development in Schools f'dan il-Kurja u chaplain ta' Zak Malta. U Father Matthew, jekk fimtu qed jagħmel riċerka fuq pastorali u gaming ma' żgħażagħ f'Malta wkoll, Gen Z in particular. Reminder ta' kif tkun is-session issanna qisu naqa' panel discussion bħala session illum jekk għandkom xi mistoqsijiet feel-free tibagħtuhom fuq iċ-chat u mbagħad qisu l-aħħar 20 to 30 minutes ikunu Q&A session bħas-soltu. Naħseb dak kollox għalissa, nistgħu nibdew bil-mistoqsijiet. Tajjeb? Mela, l-ewwel mistoqsija li għandi għalikom Father Ruben, Father Matthew, hija intkom trabu l-video games? Mizben għazmin iva, ġviri l-iktar, personalment l-iktar li forsi xkultant nilab, jew forsi tkun d-dejaq t-għamil li qed tagħmlu ssib xi minigame jew hekk. Imma forsi l-iktar kollox jew xi Minecraft jew dal-ħar skoprejt logħba jisimha Wreckfest fejn wara li tkun dwar xi ġurnata hekk tkun trid tkisser karozzi. Tuża hekk biex jkollha biex tellaq mal-oħrajn. Anqas tuża l-logħba biex l-logħba tal-karozzi. Iva. Jiena wkoll, jiena però logħba waħda bħalissa għaddej nilab ħafna Naruto online. Ġi pratikament kuljum, speċjalment waqt xi Zoom call. Għaliex pilna biex ngħidu biex stejnek iżomm il-konċentrazzjoni. Fil-fatt illum kilt idejja biex ma nixelix aħna għaddej, ġifieri fimni, ħin kollu tkun għaddejt ir-riċerka anka l-obsess li tkun qed issib kollu bil-forsi labhom, ġifieri kolli nilab bħala xogħlu. Problema. Kbira. Tipprovhom hu. Isantkom tipo li kif semmejtu tipo you like video games and you play video games, x'tifhmu b'gaming? Xi tfisser għalikom? Ovvjament qegħdin nitkellmu fuq video games għax eventwalment l-aspett anke tal-gaming ukoll jinkluda l-lob tal-azzar, tal-gaming, eċetera. Jiġri aħna mhux ħadd nitkellmu fuq dak l-aspett. Imma fuq l-aspett ta' video games, jiġifieri hawnhekk ovvjament anke fostna hawn min huwa espert f'dal-qasam, min forsi studja anke mill-aspett kemm tekniku fuq dal-aspett ta' video games. Jiġifieri ovvjament jekk jew qed jiena ngħid xi xuċata fiċ-chat tiddejqux illi staqsi nkella tiċċellenġjaw tinkwetawx. Imma ovvjament, jiġifieri meta nitkellmu fuq video game qegħdin ngħidu dak il-logħob fuq consoles differenti li kienu jista' jisballek żviluppaw mill-1972 hekk dik il-game
kien jisimha Pong, kważi beda b'esperiment soċjali minn il-kumpanija jisimha Odyssey. Imma llum ovvjament huwa mifruġ fuq kull imkien, għandek logħob video games li huma action games, li huma adventure games, role playing games, simulation strategy, għandek tant tipi differenti u li tista' taċċesshom fuq platforms u ekkux online kalli jkun offline biss, etc. Virtual reality games, nasib hija qegħdin nitkellmu fuq industrija li llum hija industrija enormi. Jiġri kien kalkulat li fi 2018 ġenerat madwar id-dinja xi $134 biljun. U f'din is-sena tal-pandemija żdiedet ħafna, żdiedet għal xi 175 biljun. Jiġri hija realtà. Ovvjament daw l-infiq xjuri li hija realtà importanti tal-ħajja li qed ngħixu, li ma nistgħux neskluduha milli npoġġuha fid-diskors tagħna, anke b'mod speċjali aħna li qegħdin hawnhekk biex inkomplu nikbru kemm fuqna nfusna u anke fl-akkompanjament tagħna maż-żgħażagħ. Jiġifieri jekk fuq meta nitkellmu fuq video games, jiena dak li tal-ġini jiġi f'moħħi ħanejdu hekk. Ma nafx jekk trid tqabbel dak li qed ma' xi risposti li semmejna l-ewwel. Iva, fil-fatt kienu risposti wkoll interessanti ħafna. Fil-fatt minn dak li ħan konsidraw u nitkellmu fuq diversi punti minnhom, jiġri jekk forsi għax komplew jiżdiedu. Imma hawnhekk qegħdin ngħidu għaw varjetà għaw xi wħud li jiddeskrivu l-video games bħala ovvjament games, internet, industry. Imma mbagħad hemm ukoll kemm l-aspetti pożittivi bħal fun, community, creativity, relaxing, friends, free time, energy, encounter, entertainment. Iġi fost li naħseb l-iktar waħda li kien hemm kbira li waħda li semmit kienet fun. Iġi naħseb li kienet interessanti. Mbagħad kien hemm oħrajn li huma ivarjaw. Iġi hemm min semma logħob ukoll bħal Call of Duty, FIFA, The Sims, naħseb dawk l-iktar li semmi Grand Theft Auto. Mbagħad kien hemm oħrajn li huma aktar fuq il-parti jisu l-iżvantaġġi. Kemm xatt kiteb breaking controllers, ma nafx jekk hix parti mill-iżvantaġġ. Kien hemm kiteb alienation, kien hemm kiteb frustration, ġew parti mill-lob. Ħana raftit xi ħaġa oħra. Iġu naħseb dawk liktar li kien hemm mhux qed naraw u kbira addiction li huwa jista' jkun ukoll jista' jkun anke f'dan l-aspett. Naħseb huma aspetti li b'xi mod se noqtuhom ovvjament dan li qed nagħmlu llum hija riħ ħafif mit-tip of the iceberg. Jina xtaqt inkompli ma li għattejt inti, Father Ruben. Ħanibda b'dak li għadek kif kont għattejt. Jisu l-iktar 3 main teams li ħarġu għandek addiction, fun, community u jisu entertainment ukoll. U jisu għatni kategorizzom fit 3 affarijiet għandek il-xaħġa pozitiva, għandek il-fun entertainment, community bħala nazzar danejt anka community building, u mbagħad għandek l-aspett negattiv l-addiction. Huwa riċenti li il-DSM ta' psychology qed jaraw li e-sports sar addictive, ġifieri tista' jiżviluppa f'addiction, però iktar milli naqbdu nibżaw
li l-gaming ħajwassalna f'addiction, ħanibda neħi l-aspetti negattivi. Irrid ikollok personalità ġiġa addictive, ġifieri jekk inti m'għandek dik il-personalità li tista' ġibek addictive għas-sigaretti, għall-alkohol, għad-droga, whatever, il-gaming mhux se jsir addictive għalik u anke wkoll jekk inti m'għandekx psychological problems, iċ-chances huma li minn tista' tiżviluppa addiction. Ġifieri naħseb dik biex inneħħu jisu il-biża tal-addiction naħseb nistgħu ġibuha ftit on the side. With regards għal community u community building, jiena il-gaming inġebdu ftit iktar minn sempliċi il-lob li kif kienet jgħid tajjeb Father Ruben, però immur ftit iktar il-barra. Isu ipotezi li qed nipprova nibni anka permezz tar-riċerka tiegħi li anka social networking għal Generation Z, mind you, jiena kif qed inti l-istudju tiegħi jifoka ħafna fuq Generation Z, ġifieri dawk li twildu 1997 sa 2000. U għal Generation Z il-social networking, at least din hija l-ipotezi li qed nibni, huwa wkoll parti mill-gaming għaliex iċ-checkboxes kollha li għandu l-gaming u speċjalment għaliex huwa playful qiegħed iweġibhom. Ġifieri żgur mhux forsi, insomma, at least f'moħħi, TikTok jaqa' bħala logħba. Għas-sib raġuni li għandu il-fun element u l-idea tal-social u community building qawwi ħafna. Allura ndaħħal TikTok żgur bħala logħba. L-aħħar waħda kienet l-entertainment value. Mindu daħal it-television bħala kulturi dejjem konna tinfittxu mod ta' kif nesternalizzaw l-entertainment. Li ġara bil-fatt li aħna nistgħu nikkontrollaw l-storyline ta' dak li qegħdin naraw, żdiet allura l-element ħafna iktar qawwi tal-gaming. Tkun interessanti jekk dak li pereżempju rajna fuq mhux Black Mirror naħseb kien, dik l-episodju ta' Netflix li urew Christmas Eve fejn inti kellek ċans tażel l-storyline tiegħek. Ġifieri ġant naraw ukoll merger bejn normal television ma' logħob. Xtaqt nieħu ftit id-diskursat anke kif konna ftemna ftit iktar filosofika u nsaqsi ħanixxerja ftit l-iskrin. Mela. Xtaqt li, anka kif iddiskutejna Father Ruben jien, xtaqt li immorru ftit step qabel ma nitkellmu fuq gaming u naraw id-differenza bejn play u gaming. Mbagħad ngħaddu ftit l-idea ta' x'qed jiġri, ħankun qed naqsam magħkom żewġ teoriji tal-Magic Circle u liminal space. Mbagħad nitkellmu ftit iktar fuq digital games. Ħalli mbagħad jisu norjentaw ftit id-diskursata tagħna. Xtaqt nibda billi naqsam magħkom quote ta' Hugo Raner. Hugo Raner għal min studja teoloġija waħu Raner il-famuż. Hugo għandu teoloġija b'saħħitha ta' fun, teoloġija of fun. U f'section minnhom fejn jitkellem fuq play, jara li biex ikun hemm veru ambjent ta' play, jien irid nilab for play sake. Mela jekk jiena qed nagħmel e-sports u allura irrid nirbaħ, jew jekk jiena qed nilab bit-tir li nirbaħ, m'iniex qed nilab. Però jekk qed nilab just for play's own sake, iċ-chances huma li jiena mhux qed nilab biss fiżikament imma wkoll qed jidħol il-jien kollu, u allura qed tidħol ukoll ir-ruħ. U bir-ruħ qed jifhem ftit loosely iktar minn sempliċi dak li Alla nefaħ fina, imma il-jien capital J. Ngħaddu għal naqsam magħkom dil-quote ta' Huizinga, m'hemmx għalfejn taqraw mbagħad nistgħu nixxerjaw dawn is-slides wara ta'. Huizinga huwa dak li ġab
theory of play in the forefront. U iktar mill tkellem fuq il-lob, tkellem ukoll fuq ir-ritwali. U identifika li meta għandek spazju fejn hemm ir-regoli tiegħu, per eżempju, biex nifhmu eżempju il-qrati, mela għandek il-ġerarkija, għandek l-awtorità, u qed jara li f'dak l-ispazju qed jinħoloq sacred space. Juża l-kelma fil-fatt hallowed. U sacred space fejn once tidħol fih, you need to abide by those rules. U dak l-ispazju minnu nifsek ħajkun qed jiffurmak, ħajkun qed jibdlek. Però jiena ma naqbilx miegħu 100% għas sempliċi raġuni li naraw ħafna leaking. U anke l-litteratura minn mindu kiteb Huizinga qed tiżviluppa ħafna. Ila għaliex jiena pereżempju narġgħu nużaw l-eżempju stess tal-qrati. Immaġinaw maġistrat whatever, Joe Borg, għalkemm qed jaġixxi ta' maġistrat fil-qorti, jekk jagħmel kummedja barra, ma ngħidux Joe Borg jagħmilha, imma l-maġistrat Joe Borg il-kummedja, u allura għandek leakage anka f'dak l-ambjent sagru nnifsu. Aħseb wara fejn fil-gaming għandna two-way leaking. Kif nkun qed insemmi ħarira aktar il-qudiem. Insemmi wkoll il-Proteus effect. Il-Proteus effect jitkellem rigward wa psychological effect. Meta jiena nilab, għal ftit sekondi xin noħroġ mill-logħba, ħan esebixxi traits li jesebixxi l-avatar. Per eżempju, jekk jiena persuna twila, jekk jiena nilab b'avatar qasir, iċ-chances huma li x'in noħroġ mill-logħba għal ftit sekondi huwa effett li jdum ftit, però bil-build-up ħajibni. Għal dawk il-ftit sekondi jieħan esebixxi traits ta' xi ħadd qasir. Jew viċi versa jekk kelli avatar twil. Jew pereżempju avatar allura b'gender differenti jew avatar ħafna isbaħ milli jien. Insemmu wkoll bħala leakage example il-gamification. Naraw li l-ħajja, speċjalment ta' Generation Z, hija magħmula ħafna minn gamified points, u allura l-ħajja kważi minn nifisha saret logħba jew qed tilab bir-regoli tal-logħb. Jinnaf rridu immorru l-qudiem point systems, sempliċi loyalty points fuq il-cards, eccetera, eccetera. Ġifieri, badna regoli li huma fil-logħb, oħriġnihom il-barra. Għadha Matthew, forsi qabel ma tkompli, ma tax tispjega ftit xi tfisser meta tajt avatar ġvera fil- Mela le, avatar huwa l-karattru li nilagħbu bih. Iwa, sorry għax qed ninduna li jekk qed titkellmuni fiċ-ċett mhux qed narax ħbieb. Ġifieri il-pupu li nużaw biex nilagħbu bih. Sewa li qed jirrappreżentana fil-logħba. Li hemm ġifieri hemm ħafna teoriji dwar dak l-avatar u biex extension ta' min jien. Na pereżempju l-bieraħ kont qed nitkellem ma' Ruben il-bieraħ kont qed attendejt seminar fejn il-paper kienet jekk l-avatar tiegħi fil-logħba jiġi strupprat minn avatar ieħor, sexually assaulted. Jiena ħossni li ġej sexually assaulted u ir-riċerkaturi li iva. Ġifieri hemm connection żgur mal-avatar. Rigward il-play, ma nafx kif tispelli ismu Nakmanovic, jitkellem ukoll fuq il-play meta jkun play vera huwa spazju fejn isir meaning making. Issa niftakru wkoll li Generation Z fil-Generation Theories huma magħrufin bħala artisti. U allura xogħolhom hu fis-soċjetà li jkissru u jaqalaw ikissru l-istrutturi u jfarku l-istrutturi. U allura mhux stramba li logħob bħal Minecraft u Open World oħra jew Fortnite, Roblox huma speċjali kif tgħid huma favoriti mal-Gen Z għaliex qed jirrispondu għar-rwol tagħhom li għandhom fis-soċjetà. Ma ninsewx ukoll Generation Z huma magħrufin bħala late children.
mhux early adults imma late children. Allora tiġġebdu il-childhood li jfisser ukoll allura li il-make believe li konna nagħmlu meta konna tfal qed joħorġu ukoll fil-logħb. Nitkellem ftit fuq il-Magic Circle, Huizinga jitkellem fuq dak iċ-ċirku li semmejna fejn jiena ħanidħol u ħankun protett. Però sakemm qiegħed hemmhekk qiegħed ninbidel, qed ikun hemm shared meaning għaliex qiegħed f'soċjetà enclosed f'dak iċ-ċirku. Però u hawnhekk ħaniġbed iktar lejn x'naħseb jien, Copier jitkellem iktar fuq negotiation of meaning, u allura jien flimkien ma' developers tal-logħba, jien flimkien ma' regoli tal-logħba, però jien ukoll flimkien ma' sħabi li qed nilagħab magħhom, qiegħed nagħti meaning għall-esperjenza li qed nagħmel. U allura qed nikkrea spazju li jekk qed tilab inti u qed nilagħab jien, ma jfissirx li qed nikkreaw l-istess spazju. Qed nara l-xismu ta' Nathaniel. Le, minix qed ngħid li it reminds them of their childhood. It's retrieving traits from their childhood. It's not a thing about remembering, imma retrieving. Plus, inti saqsejt għal min għandu iktar minn 30 sena. Jiena nista' nitkellem fuq dil-ġenerazzjoni, għax dil-ġenerazzjoni li qed nistudja. Ġifieri, unfortunately ma nistax ngħidlek min jaqbeż il-Generation Z x'effetti għandu jew il għaliex jilab, għaliex it's beyond my knowledge, unfortunately. Rigward Copier qed jafas ukoll fuq l-idea li r-realtà tinbena minn qed jilagħba. Aħna nafu li hemm żewġ teoriji ta' kif wieħed jitgħallem, jew għandek in-knowledge li qed jiġi imparti da għandek il-behaviorism, jew inkella inti flimkien ma' ta' madwarek qed tikkreaw ir-realtà. Jiena I tend to be from this second school li r-realtà nibnuha bħala grupp. U nibda nagħlaq Taylor u Meleby hawnhekk naqbel ħafna magħhom. Culture is what we are and what we do. Pero mhux biss what we do. Allura gaming m'għandux biss naraħ bħala biss xi ħaġa li nagħmlu, naf li issa jitkellem fuqha Father Ruben. Mhix biss il-logħba nnifisha, imma hija l-kultura li qegħdin fiha. U allura hemm ħafna leakages bejn meta jien nidħol ġo l-logħba u meta noħroġ minn ġo fiha. Il għaliex jiena l-kultura jien min jien mhix qed taħalli għal barra kif qed jgħid Huizinga, far from it, imma jien qed nidħol fil-logħba plus ukoll huma anke developers tal-logħb li qed idaħħlu l-kultura li ġejjin minnha. U allura biex nagħlaq kieku jkollna nitkellmu fuq digital games, jien s'issa kont qed nitkellem fuq play u games pjuttost mod astratt, issa nitkellem ftit ħarir iktar fuq digital games. Jiena il-teorija li qiegħed nibni hija li l-logħb huma pregnant with spirituality, fis-sens jekk il-bniedem huwa spiritwali kull ma jmiss ħaj spiritualizzah. Issux tajjeb jew ħażin, it's another thing. Imma ħanġibu kollox fuq ambjent spirituali. U allura anka logħb kien hemm xi ħadd semma GTA. Logħb bħal GTA għandu wkoll ħafna spiritualità moħbija fih, jew anzi addirittura għandu ħafna teoloġija moħbija fih. Jinnaf teoloġija fuq kif inħarsu lejn il-ġisem. Cyberpunk nafu li inti pratikament tista' tibdel il-partijiet minn ġismek, u allura it-teoloġija tas-sacred body x'se tgħid fuqha. Ittina wkoll cyberpunk ittina wkoll issues ta' Pelagianism. Pelagianism fit-teoloġija tfisser li jien nista' nġib is-salvazzjoni bil-ħidma tiegħi biss. Jien naf GTA pereżempju tinħass ħafna x-xewqa li jien nagħmel il-ħażin. Nistgħu nitkellmu allura fuq ix-xewqa tal-konkupiscenza, għandek qisu l-konkupiscenza f'overdrive. Ġifieri importanti li aħna bħala youth ministers il-logħb ma nifqux biss bħala xi ħaġa estranja minna, imma nanalizzawhom b'għajnejn teoloġiċi u naraw il-xem moħbi wara l-istampi. Nagħlaq bl-aħħar punt
jekk kif qed tgħidha Twailer li krea liminal space fejn allura bniedem qed jiġi format. Ma ninsewx hemm riċerka li turi li on average Amerikani ovvjament by the age of 20 ikunu labu 30,000 hours. Digital games qed nitkellmu 30,000 hours. Aw Malta skola ta' bil-fors hemm 18,000 siegħa biss. Katekizmu sal-Griż m'għandna 12,000 siegħa. Ġifieri l-lob 20 sena jifforma doppju għandu iktar availability fejn jifforma l-karattru kważi doppju daqskemm għandna fil-katekizmu. Fidejk, Ru. Jina ovvjament ma dal-aspett anka li kompli żvilupp nasab hija xi ħaġa, jiena ħaġa li tolqotni hija dal-aspett ta' meaning making. Milli jiġri xi tfisser fl-aħħar mill-aħħar il-lob bħal aspetti oħrajn qajjem fina mistoqsijiet dwar anka mistoqsijiet fundamentali u eżistenzjali. U parti minn dal-ħin li wieħed qatta anka fil-logħba kif qed inti wkoll fil-Matthew, ġifieri dawn se wieħed qiegħed jidħol fihom u xi kultant qas jinduna li qed jifforma anka l-ħsieb il-ħsieb anke ta' min krea l-logħba. Imma li fih innifsu anka jista' jkun ta' suġġett ta' diskussjoni anka mal-żgħażagħ kif ukoll se naraw quddiem ma' dal-aspett li nagħmel il-logħba tgħinni nirrifletti kważi fuq ir-realtà ta' ħajti u nagħmel sens minnhom minn dik ir-realtà li qed ngħix fiha jiena. Forsi nistgħu nitkellmu aktar fuq kif il-gaming jaffettwa il-ħajja barra mill-logħba. Nasab jiena ġana kull ħaġa, ġana il-ħajja li aħna rċevejna bħala don, eventualment qiegħda tiżviluppa u tul ħajja tagħna qiegħda kemm aħna naffettwaw il-relazzjonijiet tagħna u r-relazzjonijiet tagħna jaffettwaw lilna. Mhux hekk jiġifieri xi ħaġa illi ngħixuha ħin kollu. U issa f'din ir-realtà anke ta' video games, eccetera, x'tip ta' effett tħalli fuqna. Huwa effett li huwa intimu ħafna. U sta bejn Father Matthew se nitkellmu ftit dwar dawn ir-realtajiet. Jiena xtaqt nifoka ftit, pereżempju dwar l-effett tal-video gaming, pereżempju fir-relazzjonijiet mal-familja. Xi ħaġa li laqtitna ħafna u tolqotna ħafna hija din li kemm il-video games jista' jkunu punt ta' kuntatt, speċjalment jekk punt ta' diskussjoni. Speċjalment bejn, pereżempju, il-ġenituri u l-adolescenti. U mhux biss il-ġenituri, imma wkoll anke aħna bħala youth leaders, bħala youth ministers. Fil-fatt kien hemm xi studji juru li meta jkun hemm anke involuti il-ġenituri u t-tfal anke li qegħdin jew l-esperjenza tal-istess logħob, fih innifsu jkun isir punt ta' kif ta' fuq ix se titkellem mal-adolescenti. Ġimmi jaf kemm il-darba wieħed jisma' ġenituri li inkwetati anke li ħossuhom helpless ta' x'tip ta' minn fejn se nibda. Kella kif se kważi inġiel lit-tifel jew li titkellem. U iktar ma wieħed jaffronta b'mod dirett iktar il-ħaġa ma taħdimx. Mentri, ġidin huwa punt fejn pożittiv li gaming, per eżempju, jista' jgħin fil-diskussjoni, fil-diskursati bejn il-ġenituri u l-ulied. Ovvjament kollox għandu l-estremità tiegħu, ġifieri anke jista' jkun mod ta' kif wieħed jinqata' minn mal-oħrajn. Imma nasab jiena l-irwol tal-edukatur,
tal-youth minister, tal-youth leader, huwa li ngħinu l-żgħażagħ eventualment anke jirriflettu fuq kif qegħdin qattaw il-ħin tal-ħajja tagħhom. Allura naħseb xi ħaġa li tista' tkun ta' mod kif anke nirriflettu fuq din ir-realtà. Fadim, ma nafx jekk inti tixtieq tkompli fuq xi aspetti ieħor. Iva, biex hekk nerġa' naqbad ma' tal-meaning making. Pereżempju, xi ħaġa li toħroġ ħafna mill-letteratura hi kemm ħafna persuni li qegħdin jesploraw il-ġeneru tagħhom jesplorawh fil-logħob. U allura altri affettwani xew le. Fi sens meta persuna tħossa etis li tilab b'avatar ieħor, sa ovvjament qed nitkellmu meta tilab b'avatar mhux għax jaqbillek tilab ċertu klass u mhux oħra, speċjalment fl-MMORPGs jekk inti għandek kien naf il-klass ta' elf li tiġi bħala tfajla u inti joġbok il-wizardry and whatnot, u allura ħatuża l-elf class. Mhux dak is-sens, ma jekk inti għandek any avatar which comes in any gender and whatnot. U ġa fik għandek issues ta' gender dysphoria, etc. Ħatoħroġ hemm ċans li l-ewwel ħatibda tilab u tesperjenza fiha. Għandek ukoll issues ta' social networking, ġifieri xi ħaġa li ħarġet mill-riċerka li għamilt fuq Fortnite hija li hemm iktar enfasi fuq is-social networking milli fuq il-logħba nnifisha. Fil-fatt jiena qabbilta ma' teorija ta' third place. Il-teorija ta' third place hija pratikament meta jiena mmur ġo bar każinix, ġifieri mhux bar fejn mużika għolja, jiena il-birra ma morx biex nixrob il-birra u nsir demel, imma jiena qed nixrob il-birra biex nissoċjalizza. U allura il-birra qed toħloq li biss spazju jew opportunità fejn jiena nista' nissoċjalizza. U Fortnite toħroġ ħafna dal-aspett, speċjalment meta nidħlu bħala grupp. Father Ruben, inti semmejt mal-familja, wieħed mir-respondents tiegħi għalli li qatt ma kellu daqshekk diskussjonijiet intimi daqs kemm kellu fuq Discord waqt li qed jilgħab Fortnite ma' missieru u missieru qiegħed ftit il-bot minnu. Jinnaf ġifieri altru u x'qed jaffettwana. Semmejna ftit di passaġġo il-vjolenza. Jikkrea spazju wkoll fejn toħroġ it-tensjoni. Ġifieri aħna il-vjolenza hija emozzjoni li rridu neħendiljawha. Allura hemm spazju fejn inti minti qed tweġġa' l-ħadd minn qed tagħmel l-ebda ħsara lil ħadd. Isu fil-logħob għandek ukoll spazju fejn tkun pjuttost aggressiv li qas toħloq ma tagħmilha fil-realtà. Però it's acceptable. Jinnaf milux kont qed naqra paper clan member miet ta' World of Warcraft kienet, clan member miet in real life u iddeċidew li għamlu wake il-clan tiegħu. Kitbuha fuq is-server news tipo clan XYZ ħajkunu qegħdin jagħmlu wake f'dik l-area. Clan opposta tagħhom marret għamlet raid, ovvjament daw sabuhom unprepared għaliex middera libsu xi tip ta' cloaks wallu neħew l-armer, etc. Għamlu clean sweep bihom u ir-rabja kbira li kien hemm għaliex kissirt is-social norms ta' dik il-logħba. Fil-fatt komplet toħroġ iktar u tigrava iktar il għaliex inserta li leader ta' dil clan ir-raiders biex niftehmu
inserta miet wara ftit in real life as well u l-ammont ta' karma u tipo ħaqkom eċetera kien qawwi ħafna bħala sentiment. U allura ma nistgħux ngħidu li l-esperjenza fil-logħba mhix qiegħda taffettwana. Plus li nafu kemm ħafna friendships jiġu cultivated in games u hija enormi. Jiena l-ewwel wieħed jien għandi ħafna minn sħabi iltqajt magħhom meta kont nilgħab Enemy Territory, illum fintilhom il-missierhom, żewġtilhom l-uliedhom. Ġifieri hija fi sens surely għaliex in game għandek spazju fejn kulħadd jagħtek kwali u allura l-awtorità qed tifletinja ħafna. U allura għandek hemm ħafna affarijiet li jgħinu li tinbena relazzjoni. Biex immorru għalejn youth ministry issa. Tipo biex kif bħala leaders ta' żgħażagħ bħala nies ma' żgħażagħ kif ħanwieġbu għal din ir-realtà? X'nistgħu nagħmlu, x'għandna nagħmlu? Jien naħseb l-ewwel nett, naħseb wieħed ta' min isaqsi lilu nnifsu anke qisu x'inhuwa il-ħsibijiet tiegħu anke l-bias tiegħu fuq din ir-realtà. Jaħseb hi xi ħaġa importanti li jiena nkun naf jiena kif qed inħossni fuq dan is-suġġett, kif nara l-perspettiva tiegħi x'inhija. Umbagħad anke naħseb illi f'din ir-realtà illi teżisti u li ħafna mill-adolescenti, miż-żgħażagħ, adulti, din ir-realtà qegħdin fiha inkella tokkupa parti mill-ħin tagħhom. Tokkupa parti mill-ħin tal-leġer tagħhom fejn l-iktar li jkunu iktar relaxed, iktar għand il-parti tax-xogħol, forsi għandi dal-ftit ħin fejn jiena fejn huwa l-ħin tiegħi. Il-ħin tiegħi. U allura apparti li nkun naf ukoll il-ħsibijiet tiegħi u kif inħossni fuq da suġġett, importanti li we acknowledge it u mhux qisu naqtawh bħal kieku xi kultant anke ta' tabu għax ngħidu dak ħela ta' ħin. Mela u allura naħseb anke maż-żgħażagħ illi eventwalment intom dal-ispazju biex jitkellmu anke fuq da suġġett. Kelli esperjenza darba fejn ma' pre-adolescent tifel kien kellu 10-11 years. Imma kien qed jitkellem fuq xi ħaġa illi hekk b'mod u jisu diskursata ġiet jisu fuq dal-aspett ta' gaming. U fiex ħin u rejtu ftit kemm li jisu naf xi ftit dak li qed jitkellem fuq u kien dilettant ta' jilgħab Minecraft u fiex ħin u rejtu li speċi ta' jinteressa naf ftit x'inhu jgħid. Dan għajnejh xelu u beda diskursata das li kieku l-ikbar espert ta' dil-logħba. U permezz ta' hekk tkellem ħafna iżjed fuq ir-realtà tal-ħajja tiegħu. Issa huwa aspett huwa platform li permezz tagħha nistgħu anke nagħmluha iktar easy għal żgħażagħ dak li koll għaltinna ġemma l-oħra wkoll anke li ġejja mill-ispiritualità salesjana li inti tħobb dak li jħobbu huma biex eventwalment imbagħad anke tgħin u twassal dak li tħobb inti fil-kuntest tagħna l-aħbarijiet tajba. U allura fil-waqt li nkunu ngħidu hekk, jiġri anke ngħinu anke lil-żgħażagħ li ntaqgħu magħhom biex eventwalment jirriflettu fuq din ir-realtà. Jiġri se tkun punt ta' riflessjoni fuq dak fuq il-logħba, u anke wkoll nistgħu nużaw l-istess logħba anke biex anke fil-ħidma tagħna, fil-Ministeru tagħna,
nejnu f'dal proċess ta' akkumpanjament. Fil-żmien il-pandemija, nasib kien hemm ħafna li esperimentaw anke permezz ta' hekk. Kont qed naqra fuq knisja l-Iżvezja, illi letteralment użaw platform bħalma hija Minecraft biex iż-żgħażagħ jiltaqgħu hemmhekk. U through il-logħba nfisha isir proċess ta' riflessjoni u ta' Bible sharing, mhux ġast għax qegħdin naqraw il-Bibja, imma mid-dinamiċi tal-logħba nfisha. Jiġifieri jekk pereżempju għandna task li l-ġimgħa d-dieħla jkollna torch. Alright, biex tixel l-ambjent issa meta wieħed jitkellem fuq torch, ħaġa sempliċi ħafna f'Minecraft, wieħed irid iġib il-faħam, irid eventwalment iqatta l-injam, iqatta s-siġar u eventwalment jaqqad din it-torch. Imma dik it-torch għandha anke meaning ta' fejn hemm id-dawl itkeċċu wkoll il-monstri, jisu l-evil l-aspett ta' ħażen. Allura, permezz ta' din l-eżerċizzju, kien mod kif tgħin liż-żgħażagħ anke jirriflettu. U permezz ta' hekk ukoll tgħaddi wkoll għall-aħbarijiet tajba. Iġi naħseb hija mod ukoll ta' kif nistgħu anke nużaw dawn il-logħob b'mod kreattiv u nfittxu biex eventwalment anke wieħed jiskopri modi differenti madwar id-dinja kif nistgħu nakkumpanjaw liż-żgħażagħ fuq diversi livelli, b'diversi modi. Iġbeħe li għonet li interessana minn dak li interessa l-żgħażagħ li narfu li l-video gaming hija parti mill-ħajja tagħhom. U fjali mhux ta' kull żagħżugħ, imma tal-maġġor parti. U li anka true il-game, u hemm ċertu games li huma aktar partikolari, naf li tista' permezz tagħhom tiddiskuti ċertu mistoqsijiet eżistenzjali. Naf it-tema tal-mewt, it-tema tal-reżerrezzjoni. Il-mod kif anka il-logħba tista' tgħin biex dak li jkun jitkellem fuq kunċetti tal-ħajja, fuq kif iħares lejn ir-relazzjonijiet, fuq kif iħares lejn il-commitment. Jiġifieri naħseb huma f'dan l-aspett, jiġifieri l-aspett ta' video gaming, nistgħu nużawh iktar milli mhux bħala isu as a means to an end biss fiha nfisha bħala għodda ġast għod, imma li nidħlu fiha u permezz tagħha nakkumpanjaw liż-żgħażagħ infushom. Ma nafx jekk iżid xi ħaġa Father Matthew għandna mistoqsija miċ-ċett fil-każ. Iva ta' Glenn, no. Indimita qed nieħu gost li prattikament għaddejja conversation u ħbiberija timbena apparentament. Glenn, inti qed tgħid qed titkellmu fuq gaming li offri socializing ma b'tali mod li anke tibni komunità kultant. Case in point Fortnite imma nistaqsi realtà ħafna kollhom ċans jilagħbu fl-għaxijiet. Ekku għalkemm il-ħin huwa estis. Ġifieri bħalissa qed nagħmel riċerka għadha fil-bidu tagħha jidher li anke early hours u early mornings, late hours u early mornings, ġifieri il-ħin iġġebbet. Inkluż anke ħafna li huma mal-lejl. L-idea wkoll tal-fear of missing out, etc. Speċjalment, u dawn hemmhekk qed immur tinġabbel critical understanding tiegħi ta' gaming anke allura għal TikTok. Issa, u dak normalment ikun fis-sens għattaw kwalità bilna. Issa, il-ħaġa li aħna kultant naħsbu wis li socializing irid ikun face to face. U naħseb li dik hija l-issue li għandna l-idea li għax persuna tkun qiegħda tilab
mhix qed tissoċjalizza, hija lonely. Però riċerka għal waħda 2-3 f'pajjiżi differenti turi korrelazzjoni bejn kemm persuna tilab u kemm hijiex lonely. Ġifieri iktar ma persuna tilab inqas hi lonely. U daw ġifieri bħala studji saru ġifieri through psychological assessments, loneliness scales, etc. Ġifieri għandna jsu l-idea li anke xi rajt ir-riċerka jiena ħażitni fik li persuna għax tkun qiegħda d-dar weħda hija kif tgħid mhix hija lonely. U mhux il-każ. U allura l-issue li qed issir socialization forsi mhux bil-riga tagħna. U allura li persuna qiegħda fuq Discord u għamlet satej 3 tilab però għaddejja tiffollowja stream. Fil-fatt streaming huwa per eccellenza extension ta' gaming fl-understanding tiegħi. Li u anke ta' Ruben, ta' Father Ruben. Ġifieri jekk inti għaddejt streamja, għaddejja diskursata, eċetera, eċetera. Ġifieri altru m'intix plus li hemm ħafna chances li jew hemm ċansoli li jekk għandek il-ġuvni u tfajla ltaqgħu in-game ħajkollhom relazzjoni b'saħħitha wkoll għaliex jekk għandhom mutual hobbies, da immaġna wieħed iħobb il-futbol u l-oħra ma taħmilx il-futbol u tija tmur tieħu kafe every now and then. Timetables mhux se jaqblu, ma jekk inti qed tqatta' ħafna ħin fl-istess environment li qed jiffurmak. Tgħidli hemm bodily presence m'hemmx, però ma jfissirx li m'hemmx an extension of the bodily presence. U allura naħseb li rridu nibdew naċċettaw dal-fenomenu l-ġdid, if that makes sense. Naħseb ukoll, ma nafx kemm xi mistoqsija oħra at this point. Father Matthew, can you explain what you intend by bodily extension? All right. Hello, Loret, hello, Melissa. Li pratikament isu aħna m'għandniex persuna waħda, ġifieri fis-sens tgħidli mind, body and soul, qabilna. Però jien għandi personalità li qiegħda fuq Facebook, għandi personalità oħra li qed nikkurate li qed nibni li qiegħda fuq Twitter. Eccetera, ġifieri f'kull environment li qed inkun, ma li ma grupp ta' ħbieb qed inkun, f'liema ċirku qed inkun, qed nibni extensions tal-jien. U allura il-jien huwa sum total ta' dawn kollha biċċiet żgħar. Ġifieri nistgħu ngħidu il-definizzjoni ta' min jien żgur hija differenti illum minn biex nagħtu eżempju kważi ad absurdum da mill-Medjuev u fejn jiena kont ngħix ġo villaġġ imwarrab u jiena kont persuna minn 300 ruħ, kulħadd jaf il-xulxin u allura m'għandix uċuħ differenti. Il-fatt li fuq l-internet għandna ħafna network sites fejn jiena qed nibdel mal-personalità. Jiena pratikament jekk qed nidħol ġo logħba, speċjalment meta tnuża serje ta' avatars, jiena pratikament qed inħalli biċċa miljin barra, qed nidħol hemm, literalment nilbes żarbun ieħor, u mbagħad qed dak li ħallejt ipparkjat qed inżid miegħu. Ġifieri pratikament jiena dejjem il-jien hija dejjem jinbidel biċċa biċċa. Spjegajt sew ma tantx. Taqbad tkellem Melissa. Iva, grazzi Father Matthew. Goli. Father Ruben, naħseb kont se tgħid xi ħaġa qabel sorry, kompli. Li naħseb ma dar aspett. Ovvjament fil-proċess, naħseb l-rwol tagħna bħala youth leaders
huwa wkoll li dan ġibu bħala suġġett ta' diskussjoni anke tal-aspetti tad-diversi aspetti tagħna. Jiġu aħna għandna ħafna self, so kif sema Father Matthew, anka l-aspett finanzjarju, l-aspett tax-xogħol, l-aspett tal-iskola, l-aspett tal-ħin liberu. U dan huwa biex ma ngħidux isma' il-laħwija, qed nidħol f'avatar u qed nintlef li l-nifsi. Jiġri aħna għandna fil-konkret għandna dawn id-diversi aspetti illi ma' żmien mbagħad iridu jintegraw fil-mod kif inġibu ruħna. Jiġri il-mod kif inġibu il-prinċipji tagħna, l-għażliet morali tagħna, it-tip ta' prinċipji li jinsenejx, il-fidi tagħna, ovvjament jagħmluna iktar persuna sħiħa. Ovvjament, ġifieri din il-qoxra waqt li qegħdin nilagħbu, ġifieri nista' ngħix ta' nistrani f'kull ambjent anke fil-logħba fiha nfisha. U naħseb dik hija xi ħaġa li ma' żmien anke persuna iktar tintegra fiha nfisha, tintegra matul il-ħajja tagħha. Jiena xi ħaġa li taffaxxinani f'dan l-aspett hija hekk it-tip ta' din il-networking bejn il-persuni ħbiberija, il-kreattività, il-commitment tal-persuni, anke wieħed forsi wieħed iżur ġiet tgħid isma' kif se nkun naf iż-żgħażagħ x'qegħdin jilagħbu. Wieħed jgħid ħalli hemm dal-platform jisimha twitch.tv. Fejn fija hemm dawn il-gamers li qegħdin broadcasting jistreamjaw anzi il-lob li jilagħbu. Plus iċ-chats li jkollhom. Jiġu qed jista' anke jitħaqqat ta' ftit ħin nara x'inhu għaddej. Da bħal meta xi ħadd forsi ma jkunx dilettant tal-futbol imma jitħalli nara ftit il-lob tal-futbol fi x'inhu ħalli nużah bħala taf x'inti mod kif wieħed jibda konverzazzjoni. Biex anka tiġina wkoll kurżità. U anka wkoll wieħed jesperjenza ftit is-sens ta' komunità, is-sens ta' li wieħed tidħol f'ċertu streams fejn nies jaħsbu f'xulxin, jiġbru wkoll għal ċertu kawżi ta' benefiċenza, dak ħaseb liħor, ovvjament, konverzazzjoni jisu bħalli kieku in person, in real life, jon kella. Ix naħseb dik huwa aspett li wieħed anke bħala youth leaders wieħed jista' anke jkompli jikkultiva. Kien hemm mistoqsija Father Matthew, insomma mhux Father Matthew biss, fuq single player games forsi tistgħu tispjegaw għana għan-nies li mhux qed jiffollow jew iċ-chat. Mistoqsija kienet, do you think single player games can produce the same effect? Would you like me to explain the question myself? I asked the question. Yeah, right. Okay, so jiena gamer. Naturalment. Imma Inti rajin. Yes, rajin da bono, għandi biċi. Da marza skala. Iva, mela. Mela. Jiena pala persuna nippreferi single player games pal The Witcher, Cyberpunk mhux ħanlabax, ma mhux tajjeb. Għafar da Ghost Runner u naħseb illi single player games jagħtu wkoll l-istess effett pal multiplayer games. Issa ħatgħid li ma rajdu single player games mhux qed taqbad u tidħol ma' nies oħra, imma meta ngħidu single player games jagħtu wkoll sens ta' komunità kif qed fil-lana fil-chat tiegħi. Jiena meta kont lab The Witcher l-ewwel darba ma kontx naf x'qed nagħmel u motra intajt ma' ħabib tiegħi lissa ħabib tiegħi insomma l-iskola, il-ħajer u samani nitkellem fuq il-logħba u qal li isma' jiena fuq il-logħba naf kollox fuqha u ħanispjegalek fiha u ġbart komunità magħha. U kollem lob oħra bħal Fallout 4 li għatu forsi l-istess effett, nipprova nsemmi xi lob oħra li qed nsemmi lob iktar komuni. Fallout 4 li nsemmi imma għax hija waħda minn dawk il-lob fej your actions will give a different path to your story. Jew forsi lob oħra bħal nsejt lob oħra li għandhom jekk li it will drastically impact the impact of the path of the story. So in naħseb illi single player games do have the same
effect as multiplayer games. Before you Jiena- answer, do you mind explaining what the difference between a single player game and a multiplayer game Okay, as well? so a please? single player game Basta is din- when you're a person complete. alone in a game. You're a person alone in a game. You have no other real life people with you, and all the other characters you meet are Are NPCs, and the story is already built for you. NPC meaning non-player characters, and the story is for already you jew provided for you. Għaliex jista' jkun li AI. the story is already provided for you. Eżatti. That's what a single player game is. It's a multiplayer game. You could still have a story, but then you could also make other connections like World of Warcraft or Star Wars The Old Republic biex nsemmi naqloba qadima. Right. Yes? Right, l-issue li fi-sens. Sorry, kompli għax naqra l-iktib inti, kompli bid-definition ta' multiplayer. Insomma, that's the definition. A single player game, you're alone, and in a multiplayer game, you're with other people. Per eżempju, Warzone, nittara l-impressjoni ta' dem. Right, jiena li ma fimx għalfejn ktibt I beg to differ. Għaxin, jina mistoqsija li saqsejt, għaxin jista' jkun fimtek ħażin la fadar metti jiddispjaċini. Tinkwidax. Li għax. Importax, imma. Sens jiena naqbel eżatt miegħek, ġifieri inti l-mod kif spjegajthom, ġifieri u jiena highlightajt ukoll għal min mhux qed jara ċett, highlightajt ukoll kif kienet jgħid Father Ruben l-aspett li ġifieri tant illum ra jismu tilab single player mingħajr ma jew ħadd streamja, jew ħadd tkun jgħid fuq Discord ma' sħabek intu tilab single player. Jew forsi sibsi komunità fuq Reddit. Ekku, jew anka sempliċi qiegħed l-iskola, whatever, sixth form whatever, u ħadd tkun qed titkellem fuq as well. Ġifieri prattikament u jekk mhux hemm mod fiżiku any other Discord channel u ħadd tagħmel ħbieb hemm. Ġifieri inti prattikament m'għadux li tilab is-single player kif konna nilagħbu l-arcade waħdek. Ġifieri il-kunċett ta' single player għalkemm fis in-game studies ovvjament jeżisti single player, però meta taraħ x'qed jiġri in real life huwa ħafna social. Naħseb li il-punt tiegħi kien illi inti semmejt bħal World of Warcraft eżempju li mitilhom xi ħadd u ħassewa b'mod emozjonali. Issa ħanprova ma nagħmilx ħafna spoilers, forsi hawn min jinteressaħ jkun se jitlab il-logħba wkoll. Ġew Witcher eżempju imut persuna partikolari. Ekku. Aktar minn persuna waħda jekk tiddeċidi ħażin imma insomma. Imut persuna partikolari u jekk inti kombinazzjoni tkun don il-persuna you like the person, ħatħoss isek persona li taf mietet. Jew eżempju wkoll jekk dil-persuna ġra xara tajba, eżempju ħatħossa wkoll emozjonalment. Iva, l-istess f'konferenza kien hemm paper laqtitni għad nirrid naqra aktar kif tgħidha u fil-dettall. Prattikament il-mistoqsija kienet falling in love with an NPC. Li hija stramba li smajta ġifieri asmank ma tgħid ma' avatar ta' xi ħadd ieħor ma' non-playing character, ġifieri ma' character li huwa purament AI, artificial intelligence. Ġifieri emotional bonds can formu. Jiena pereżempju ma importax, Father. Jiena ma nafxawx minnkom jaraw Naruto. Jiena noħroġ naqa funny imma jiena meta jmut xi wieħed mill-karattri, jiena pereżempju jekk hawn xi ħadd ra l-xippunden. Jiena meta miet Neġi pereżempju ħassejt ħafsa ta' qalb. Ġifieri meta għandek character development b'saħħtu. U mbagħad dan ta' ħajtu. Jiena xi darba rid nagħmel eżerċizzi tru Naruto għaliex prattikament huwa bellezza jekk taraħ. Imma ġifieri għandek a sacrifice for a friend, ġifieri l-emotional bonds.
Nasib l-aspett emozjonali huwa importanti ħafna. Ġifieri kun ilek naf, pereżempju, taħdem għal xi ħaġa u tkun ilek żmien biex ittella l-experience, etc. U f'daqqa waħda jiġi xi zombi illi eventualment joqtlok ħanejdu hekk. Tweġġajna Father Ruben, ikjoġbok jaf. U appunt fejn ġdar aspett emozjonali u wkoll jisu anke l-ambjent li permess tiegħu jisekkux single player imma anke multiplayer illi anke nistgħu nikkreaw dialogu bejnietna maż-żgħażagħ. Għax huwa punt fejn dak li jkun iktar il-qat l-emozjoni, jekk aħna rridu ġata mhux anke fl-akkompanjament tagħna maż-żgħażagħ anke fil-mixja tagħna tal-fidi li hija eventwalment parti minn dal-aspett minn din mixja waħda tal-bniedem. Jiġri mhux ħammorru għand il-persuna bit-tagħlim hekk tat-textbook, imma rridu nibdew minn dal-aspett emozjonali, mill-realtà konkreta tal-ħajja. Jiġifieri sejn forsi qed nieħu l-pożizzjoni ta' qisu li qed nuża iktar dal-aspett biex tnasal għal xi ħaġa oħra. Imma li we acknowledge illi hemm bonding, hemm dal-aspett emozjonali li wieħed ma jaħdux biċ-ċajt fis-sens ta' anka sense of grief, of bereavement, tlift lil tlift. Illi jrid għal ċertu emozzjoni. Ma joqgħux ċajt, anzi, we acknowledge it. Yes? Xaqt immur ukoll fuq in-naħa l-oħra tal-ispett, ħadd ngħidu fuq grieving u forsi a positive emotion, nixtieq ukoll imur fuq emozzjoni iktar negattiva, bħal eżempju rabja, u nixtieq insemmi logħba partikolari ħafna. If you're squeamish, don't Google it, imma nixtieq insemmi Doom. F'logħba bħal Doom, jiena eżempju Yui jilagħba ġifieri u huwa t-tip ta' player l-opposti, jiena nħobb nilgħab il-logħba jekk nista' nniżla fuq easy unless jien nkun happy. Imma huwa t-tip għalli rajja nilagħba fuq hard biex nanlokkja level iktar diffiċli biex nipprova li tanaħa diffiċli. U naħseb ukoll there's the emotion apparti li jkun hemm emotional bond ġu logħba ukoll learning curve and the challenge. Għax f'Doom Eternal apparti tkun strategic ħafna, hemm ukoll biex imur fuq il-każ tal-emotional bond of a lot of anger, għax dan m'hemm storja fil-logħba and I will refrain from mentioning it because of illi ma tantx da sabiħa li nsemmiha. Imma the story is there's an angry guy and he's just jumping from Mars and Earth trying to kill as many skuż il-kelma demons as possible għax ekkuma. Imma bla ma trid jiena ma nibix logħba meta rajta imma ħadd dik l-emotional bond ta' ara dan xi ħadd qed jirrabja u qed jiżvoga b'xi mod. Forsi dik l-emozzjoni wkoll. Forsi biex naqqat naqama li qed l-qarrajn hawn mistoqsija. Ma nafx hekk rajtu wiex Mant Michael li semmi ħanaqrakom il-mistoqsija x'naħseb aħjar hekk. Jiġuni f'moħħi bħala Assassin's Creed Call of Duty li kienu għal-qalbi, però ma' żmien rajt il-vjolenza tispikka wisq fihom. Saħansitra ma nirrekomandhomx mhux biss mal-aħwa kif ukoll fost studenti. X'tikkummentaw dwar dan nifhem illi l-logħba nifhem illi logħba tibqa' logħba, però jitħalla impatt psikoloġiku wkoll. Nista' nirrispondi jien il-mistoqsija. Okay, sorry nipparla ħafna miflokom ta' imma I'd like to answer this. So jiena pala persuna tal-kont naf single player games, imma sħabi jilagħbu Call of Duty and they are amazing at it ġifieri u nafqu balla flus fuqha. Issa, Call of Duty, particularment Warzone, it's 150 people in one place on a map and you have to be the last one standing.
Issa, jekk fimt il-mistoqsija sew illi it became very violent. Call of Duty was always very violent, and it has become worse. Yes, Assassin's Creed as well. I wouldn't go to the point of not suggesting it to people just because of the violence, because I think there are many studies that show that violent video games don't make people violent. Anzi, they make people less violent. Let's say Ryan Dabuono, had a very stressful day at work today. Tħalt mal-boys fuq Warzone, sparajt il-xi erba, sparaw lili, zvogajtu għajadġu l-mikrofon, smajt it-ħabbi jitku, u tunħosni aħjar. In a way. U biex nsemmi koll Assassin's Creed, ma tantx labta, imma waħda mill-lob labta ħajja Black Flag li loba sabiħa ħafna, it-tip Mediterranean Island u hekk. Issa vera li fil-maġġoranza tagħha you have guns and hidden blades, whatever, imma wkoll if you take a moment in it, in Assassin's Creed, particularly Black Flag, you're on a ship, and at a point your crewmates will start singing sea shanties, and it puts you in the environment where you feel like you're a part of a group and you calm down. So I would refrain from seeing that if games are violent, this will make people violent. Inkompli ma li għattejt inti raj, paper kontra paper turi li memx relazzjoni bejn violenza fil-lob u li persuna sir violenti. Ġiri dik hija misconception, ġiri rifjutata bliktar mod b'saħħtu fil-literatura. Ġifieri m'hemm l-ebda correlation u ovvjament m'hemm l-ebda causation. Jiena x-xogħol l-iskola qatt ma smajt il xi ħadd imur fuq teacher jiġri fuq qiegħda for the horde u tjeddaqqa fuq ġifieri. Forsi biex nibdew nagħlqu 5 minutes fadilna question time. Mistoqsija ta' Glenn. Glenn. Iva, emotional bond li qed jinbena jista' jirflet ħażin fir-realtà, qed nitkellem fuq emotional bond single player games meta qed tibni bond ma' avatar xi ħadd li ma jeżistix health-wise jista' ikollha effetti. Meta tiġi relazzjoni ma' nies reali, meta tiġi biex tafdal li xi ħadd tibni bond miegħu. Verità ġibu l-livell ta' statistika wek ma nafx, forsi Father Matthew forsi jaf iktar fuq dan. Imma nasib hawnhekk jwet irid jiena nara minn dil-perspettiva anke tal-ħin. Jiġifieri li nibbilanċjaw u ngħinu lil xulxin. Nibbilanċjaw il-ħin, kif inqasmu l-ħin. Jekk jiena qed inqatta l-ħin kollu, issa ngħidu ma nħidux il-video games, jekk inqatta l-ħin kollu fil-garax u ninqata' rasi hemm, dik eventwalment se taffettwa relazzjonijiet tiegħi anke man nies reali għax jien qed nirrelata aktar mal-għodda u mal-karozza u ma' dan. Il-mod kif inqasmu l-ħin u nagħtu importanza relazzjoni tagħna ma' nafusna, mal-oħrajn u ma' Alla, iktar ma' nigru f'din id-dinamika fejn nitalmu ngħixu b'mod illi jkun healthy. Naħseb illi eventwalment din l-emotional bonds li jkollna ikunu iktar f'posthom. U jekk inħoss li jiena jew kell ħadd ieħor u għal xulxin, nik ninduna illi, per eżempju, Ruben jiet tħossu jiġi addicted, as a parti mill proċess ta' anke tal-imħabba huwa illi nippruvaw li niftħu għajnejn xulxin. Jiġi dik hija xi ħaġa bażika ta' fraternità. Jiġi verli il-video games huma fenomenu illi hekk affaxxinanti u fl-istess ħin tant huwa intimu, tant jidaħlek fih illi kważi tiġi jtibda jistaqsi kella jtibda jitisma' x'inhi realtà x'forsi xi kultant. Imma naħseb illi jekk wieħed iqassam dan il-diversi aspetti tal-ħajja b'mod bilanċjat u ngħinu li xulxin nagħmlu dan fl-irwoli differenti tagħna, jekkux bħala edukatur fl-iskola, jekkux bħala youth leader, jekkux bħala ġenitur.
ikkux bħala adolescenti u ħbib ta' xulxin peer-to-peer, naħseb hemmhekk nistgħu anka fil-ħajja tal-lum niżviluppaw ħajja healthy. Jiena li forsi xtaqt inkopli biex nibdew nagħlqu ma' Father Ruben. Xtaqt inżemmi xi ftit punti żgħar. Nistgħu naraw il-lob bħala għodda għal-pastorali u l-youth ministry tagħna, ġifieri. Però hemmhekk noqgħod attent ħafna il għaliex jekk jiena ħanuża il-lob, speċjalment ma rridx nkun ġastami it's a Christian game u nitfaħħa, just to give you an idea, għandi paper waslet biex toħroġ, but 5 Christian trailers, 5 trailers ta' Christian games li kienu il-latest 5 fuq Wikipedia, jistu xi sena u nofsilu, u rajt it-teoloġija tagħhom. M'hemmx waħda minn daw il-5 għalkemm huma Christian games li tista' tgħidilha għandha Christian theology. Jew sound Christian theology. Ġifieri noqogħdu attenti meta ġast nużaw lob. Però hawn ħafna lob jew dak li qed jissejjaħ ukoll ma tkellimniex fuqhom sfortunatament, digital narratives li wieħed jista' juża. Digital narrative għandek il-ludology, l-istruttura ta' logħba, però aktar milli l-iskop tagħha huwa li tirbaħ jew li timxi minn stage għal ieħor huwa biex tesperjenza xi ħaġa. Jien naf pereżempju Powerful Immense minn għandu ftit ċans ilagħbuha, Dead Dragon Cancer. Daw għamluha kopja li tilfu t-tifel tagħhom, baby, u prattikament fil-logħba kollha titlef. Kull mission li għandek titlef. Il-logħba tispiċċa fejn inti tirrealizza li t-tifel ħatitilfu. U l-mument li you let go u t-tifel imut, imbagħad għandek jisu ħolma u tara t-tifel qiegħed fil-ġenna. It's a very evangelical game, extremely powerful game li inti pratikament dejjem qed titlef. Jew inaf konna tinsemmu ma' Father Ruben Death Papers Please biex inti tidħol fiż-żarbun ta' Border Control Agent li pratikament kull yes tista' tidħol jew le ma tistax tidħol, imbagħad fil-għaxija tara dax ġara mill-persuna. U allura inaf għandek persuna li spiċċa tagħmel suwiċidju għax inti ma ħallejtix tidħol. Jaf persuna ħallejta tidħol u għollit kull mem u mietu 6 nies u dawn demmhom fuqek. Ġifieri hemm dawn it-tip ta' lob ġodda. Inaf hemm waħda bil-perit sing-along mxetlek li jisimha Father, għandek amment? Tal-pappagall? Tal-pappagall. Sorry ħana ġerin daħal, hemm lob oħra li nsemmi jidra Don't Blink. Bażikament inti tmut u tmur fl-afterlife u ikollok il-webcam u l-webcam tara ma tintala għajnejk u kull darba tala għajnejk inti tkun għaddej minn parti ta' ħajtek u jekk tala għajnejk. If you blink unconsciously l-logħba tindu not mexxi ġo parti oħra minn ħajtek, so jkun fost eżempju fejn fost bresa bieħ mommok eżempju, and you blink tintilef u tmux mimkien ieħor, past, present or future. Ġifieri dik il-logħba mbagħad qed nidħlu ftit iktar fl-erja ta' kważi AR, augmented reality, etc. Ġifieri hemm ħafna interaction. Hemm ħafna metodi kif nistgħu nużaw, però xtaqt ukoll nitkellem anke fuq li nibdew nemmnu li l-lob kif kienet jgħid Father Ruben huwa erja ta' pastorali u forsi erja ta' pastorali ġdida. Naqsam ma'kom esperjenza ma ħankun qed nikxef l-ebda sigrit. Waqt Naruto, ġifieri jiena s-server mhux kbir tagħna, forsi hemm 200 ruħ u kważi kulħadd jispiċċa jsir jaf il-xulxin da tillogja kuljum. U fil-public chat jagħmel darbet li jiena Catholic priest u daħal li kellimni wieħed żiedni WhatsApp kien għaddej problemi kbar mal-familja wieħed Indjan u spiċċajna ġifieri sessions kważi darba kull jumejn meta kienet vera qed teħitja blikraħ il-xismu il-pandemija ta' spiritual direction. Ġifieri huma erja għaliex ma ninsewx li qed nidħlu kulħadd jagħtek kwali hemmhekk u forsi xi ħaġa li l-Gen Z beżżagħhom hija l-awtorità.
U allura jekk kienet niġu orizzonti l-ħdejhom, hemm spazju kbir fejn jiena nista' nibni bonds which are very meaningful and can be extremely pastoral. U naħseb jekk narawha bħala a new land to explore biex nitkellmu bil-missional mind tal-imperializmu biex niftehmu, this is a new land, jew a new culture, aħjar culture. U fil-fatt, biex naqolna laqbija, anka ġi xi ħaġa li anke knisja f'Malta tirrikonoxxi jiġifieri fil-proċess ta' żvilupp ekklesjali ta' jiġifieri l-aspett dan il-platform diġitali, l-aspett diġitali jissemgħu diversi drabi u li aħna b'xi mod inkomplu nikkontribwixxu għal tal-aspett ukoll. U ħekolla nagħlqu hawnhekk għassar il-ħin. Thank you ħafna Father Ruben, thank you ħafna Father Matthew. Qabel ma nagħlqu għal kollox ħajkellimna Karl Vella dwar il-kors ta' Adolescent and Youth Ministry li ħankunu nagħmlu mal-PFI fis-xhur li ġejjin. Just give me a second, let me spotlight you. Karl? All right. Hello, good evening, u grazzi ħafna ta' din tal-interventi ta'kom. Tallimt ħafna da sija u nofs illum. Ftit spot pubbliċitarju, ħosni ftit Morales bħalissa. Rigward dan ħafna minnkom forsi semawni il-ġimgħa li għaddiet, nitkellem fuq dan il-kors il-PFI ħatnidi għal leaders preżenti u leaders prospettivi, li ħajibda f'Ottubru li ġej huwa kors ta' sentej. Et fiċ-chat link għal webpage għandkom hemmhekk informazzjoni dettaljata u preżentata b'mod sabiħ ħafna, ġifieri dettalji fuq affarijiet anke prattiċi tal-kors issibuhom hemmhekk u nistidinkom illi żuruha dik il-webpage. Minnkom illi għandkom il-kameras mhux ewlin qed ninnota li hawn ħafna mhux tal-leaders hawn tal-leaders tal-leaders. Allura ngħidilkom din il-proposta hija għalikom. Imma wkoll hija u forsi b'mod partikolari hija wkoll għal leaders li huma żed junior, leaders li qed takkompanjaw intom u nixtieqkom illi tmexxu din il-proposta ma' fir-realtajiet tagħkom, fil-parroċċi, għax naħseb hija huwa investiment li huwa worth it ħafna. Ħantikom ftit iżgħet informazzjoni. Nerġa' ngħid, dawk li kienu hawnhekk il-ġimgħa l-oħra jista' jkun li ħanirrepetu ftit, għall-oħrajn ovvjament ħatkun informazzjoni ġdida. Nantiċipa ftit oġġezzjoni li kultant iż-żgħażagħ isibu għal meta noffrulhom daw il-proposti iżjed formattivi. Ħafna żgħażagħ forsi jistgħu jgħidulna jiena diġà impenjat għandi l-impenn fil-grupp tiegħi darba fil-ġimgħa, toqgħodx tiġi tgħidli żidli darb'oħra matul il-ġimgħa, jew oħrajn li jgħidu addirittura jien għandi eżatt il-laqgħa tal-grupp li jiddependi fuqi eżatt meta ħassir il-meeting jew is-session tal-kors. Din naħsibniha ħafna u su din il-proposta ġdida rajna li l-ewwel ħaġa hemm kontenut sostanzjali mill-modules li huwa illi il-parteċipant jista' jikkonsidrah waħdu fis-sens ta' ħajkun hemm serje ta' podcasts, konferenzi, videos, artikli illi dak li jkun jista' jagħmlu ovvjament mhux f'kuntest ta' lecture jew insomma ta' session. Apparti minn hekk għal dan il-kors ħsibna wkoll li flok ikun hemm session darba kull ġimgħa isu naqdu sigħat u sessions ikunu ħafna drabi s-sibt filgħodu, ikunu sessions ftit itwal biex ituna wkoll ċans
napprofondixxu wkoll ċertu argumenti, ċertu temi bħalma hija tema pereżempju tal-lum illi naħseb li kien iżjed sigħat konna id-diskussjoni kienet tkun ħafna iżjed interessanti. Xi ħaġa żgħira fuq il-kontenut, l-aħħar darba wettkom, l-aħħar darba qed tkellimt ftit iżjed fuq il-metodoloġija, fuq il-metodu ta' daw il-modules. Illum ħansemmilkom żewġ modules illi hemm programmati f'dan il-kors. Wieħed minnhom jismu self-awareness, ħajkun immexxi minn żewġ psikoloġi. Waħda minnhom hija Dr. Marlene illi ntajtu magħha l-ġimgħa l-oħra, okay? Hekk naħseb li fil-pastorali l-aqwa strument li jista' jkollna hu aħna nnifisna, il-persuna tagħna. U allura ħsibna li daw il-parteċipanti, il-leaders prospettivi, naħdmu ftit fuq minn aħna, nsiru nafu x'inhuma l-kwalitajiet tajbin, il-ħiliet, l-stronger points, imma naraw ukoll x'inhuma l-stumbling blocks, speċi il-biżat tagħna li jista' jkun illi jkunu qegħdin jidħlu fin-nofs, insomma, meta niġu biex nakkompanjaw jew immexxu grupp. Dakka waħda minnhom. Modjul ieħor huwa l-prattiku. Kull parteċipant f'dan il-kors ħajkun mistieden jagħmel prattiku fuq numru ta' ġimgħat. Dan il-prattiku il-placement, practicum hija l-kelma teknika, jista' jsir fir-realtà li qegħdin naħdmu fiha aħna. Ġifieri jekk jiena involut fil-żakk, qed nara Father Ruben, okay? Nista' nagħmel l-esperjenza, il-practicum tiegħi hemmhekk. Ġifieri m'għandix għalfejn noqgħod niskopri u nagħmel efforts kbar biex insir naf realtajiet oħra, okay? U waqt dan il-prattiku il-parteċipanti ħajkunu mentored minn nies li għandhom ħafna esperjenza fil-pastorali maż-żgħażagħ biex l-azzjoni tagħna, l-azzjoni pastorali, il-mod ta' kif qegħdin nakkompanjaw iż-żgħażagħ tagħna dejjem ovvjament titjib. Ikun hemm dil-konverzazzjoni għaddejja bejn il-parteċipant u l-mentor illi tistieden u tistimula l-parteċipanti biex jimprovjaw, insomma, jimprovjaw jiskopru modi differenti kif jaqraw id-dinamika tal-grupp, forsi kif jiddiljaw ma' ċertu issues jaħarqu fil-grupp jew clashes jew hekk, dak jsir f'dan il-practicum, okay? So, dikka daqsxejn taster ta' żewġ modules llum għajna ftit iżjed il-kontenut ta' tnejn minn daw il-modules li ħanoffru fil-kors. F'dak il-link illi battilkom li nerġa' nistidinkom biex tmorru fuqu, fl-aħħar tiegħu għandkom possibilità illi issaqsuna mistoqsijiet li tridu. Tistgħu tittajpjaw u tibgħatu l-mistoqsija, jew inkella hemm il-faċilità wkoll li titolbuna illi nikkuntattjawkom. Okay? Min irid iżjed kuntatt personali jista' jagħmel dan li jitlobna li nikkuntattjawkom u nagħmlu hekk, insomma, u nibdew din il-konverzazzjoni illi hopefully twassalna għal dan il-kors. Thank you very much, Kyle. U issa nagħlqu sal-ħin. Thank you for joining us. This is the final session of Ripple Plug and Play. Jekk ma tiffollowjawniex fuq socials, check out our Facebook and on Insta to keep updated on our events and anything coming up. I blanked, but I'm going to stop here because I blanked. Thank you for joining us again. If you have any questions? I know what I wanted to say. We'll be uploading the recordings of the last two sessions later on this month. If you want to check out the previous sessions for Ripple, they're on our YouTube channel. And one last thing before we leave, we're currently doing the process of listening in line with One Church, One Journey. And yes, just like be aware that we're
to just be aware that we're doing this. We'll be contacting all the different user groups in the coming months. So keep your eyes peeled for your inboxes. And I think that is all. Thanks once again, and have a good evening, everyone.